L-avukat Joe Brincat huwa l-aħħar minn sensiela ta' esperti legali li ħarġu jispjegaw kif is-sistema li propona il-Gvern għall-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija tagħmel ferm aktar sens minn dik proposta mill-Partit Nazzjonalista. Fi kliem l-avukat Brincat li taħt tal-Kummissarju tal-Pulizija biż-żewġ terzi ma taħdimx u fl-aħħar mill-aħħar jispiċċa jiddeċiedi il-Gvern. Din taż-żewġ terzi kull fejn issir hija farsa. It-Taljani x'jagħmlu? Jagħmlu meta jażlu l-President. L-ewwel jażlu biż-żewġ terzi, ma jġibu ħadd. Mbagħad jgħidu issa maġġoranza sempliċi. Allura mhux Logħob tal-Bżallu. Mhux taf li kulħadd jgħidlek l-ewwel wieħed taż-żewġ terzi ma tgħaddix, it-tieni żewġ terzi ma tgħaddix, it-tielet u mbagħad niġu maġġoranza sempliċi. Mbagħad sa niġru mhux l-istess. Il-Gvern tal-ġurnata se jiddeċidiju. Brincat sostna illi fl-ebda pajjiż Ewropew ma jinħatar kummissarju tal-Pulizija biż-żewġ terzi. Tistgħu turuna xi pajjiż fejn jażlu l-Kummissarju tal-Pulizija jew il-Kap tal-Pulizija biż-żewġ terzi. Għaliex l-ebda pajjiż fl-Ewropa ma jażel il-Kummissarju jew il-Kap imma jridu jażluh il-politiċi b'mod jew ieħor. Fuq kollox hija s-sistema li qed jipproponi il-Gvern Malti illi tneħħi minn idejn il-Gvern il-poter assolut. Tant li l-Kummissarju se jinħatar wara sejħa pubblika bil-Gvern irid joqgħod taż-żewġ ismijiet illi ttieħ il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Kummissjoni Kostituzzjonali li dwar il-membri tagħha hemm qbil bejn Gvern u Oppożizzjoni. Issa li il-Public Service Commission tażel il-kandidat l-iktar wieħed ideali biex jew tissuġġerih jew tissuġġerixxi tnejn hija xi ħaġa illi jekk issa se nattakkaw anke il-Public Service Commission, ejja nattakkaw il-Public Service Commission u ngħidu il-Kostituzzjoni kollha li ġab Borx Oliviera x'dawn huma l-istess affarijiet hija kollha ta' min jarmija l barra. Wara d-deċiżjoni tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku se jkun hemm il-grilling ta' Kumitat Parlamentari. Brincat jingħaqad ma' avukati oħra li jinnutaw kif il-Gvern qed jipproponi sistema b'saħħitha, trasparenti u li taħdem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.